Għal tmiem il-ġimgħa mbagħad nibdew il-countdown propju għal din l-iskeda ta' dan il-programm. Illum il-ħamis 13 ta' Ġunju għandna diversi mistednin. Magħkom nixtieq nirringrazzja lill-crew kollu għax kieku ma jkunux huma jien ovvjament ma nistax nasal ġo djarkom. Il-crew taħt id-direzzjoni llum ta' Steve Bsajla. Grazzi ħafna lill-Erika Gawci, però se jkollna diversi intervisti, Matteos Grasso naf illi kulħadd meta nidħol għax rari nidħol Facebook, imma jgħidulu kemmu pożittiv u se jkun magħna, ġifieri min għandu xi burda ta' daqsxejn imċaqalqa, forsi bħal tiegħi. Stenna l-taħaq, Matteus. Mela, qabel ma l-introduċi għatfadlina ħafna iżjed mis-sidnin. Ħanduru għal Matteus. Matteus, nsellim lekon Sellem li l-program. Neġaħjar ħat, narak titħaq. Tajjeb. Imma vera li l-ek YouTube bħala bnidem pozittiv. Jien biex nitċajta, nejdilom illi anka bil-misħjem da nitħaq. Darba niftakar kelli dak li kien jalim nil-karozza, kont nqam bizomlu. Għax danka kont nisbalja u kont nistħi, kont nfaqqa dik id-daħqa, iżin bla ma naf. U kien jinħaraq. Kem kont fortunat? Ma tantx kien jinħaraq tar kien jinħaraq. Dik id-daħqa importanti, ismani naqra, qed nara daqsxejn kif qed orraj tajjeb, mhux ħażin. Mela, illum fuq xi se niffokaw għax illum għandna suġġett interessanti. Ejwa, ara, Luis, emmin, illi iħoss illi xi ħaġa trid tinbidel. Issa jista' jkun illi ilbis xi ħaġa qagħdet lek dejqa. Jista' jkun li mort il-baħar u ma ħassejtek x'komda. Jista' jkun li għaddilek kumment xi ħadd. Jista' jkunu ħafna fatturi li wasluna biex nibdew fl-aħħar naħsbuha illi nagħmlu xi ħaġa. Issa. U qisu il-mentalità tkun illi għandek min jibda jagħmel xi ħaġa għax jibża li tista' tkun biża reali ħafna illi tmur lura. Ħanġibu ftit eżempji. Jew hemm min jħoss li hemm bżonn li jinbidel għax timmotivah jew jimmotivah xi ħaġa illi jista' jakkwista. Bħal pereżempju kif jixtieq illi jibda jidher. Mela ħanġib naqra eżempju. Hemm min jgħidlek isma' jiena qed inħoss il-bżonn li nibda nagħmel xi ħaġa għax jekk ma nagħmel xi ħaġa llum qed nibża li ħajaqbadni l-pressjoni, il-mart tal-qalb, barra minn fuqna ħan irriskja iktar anka dak li kraħ kanċer, eccetera, eccetera. Speċjalment mhux biex inbeżżaw in-nies, ma din hija r-realtà Luis, naħseb anka tobba li ġieli jkollokaw naħseb ġieli semmewha għax it-tobba kollha jgħiduha. Illi jekk inti fil-familja jkun hemm xi kundizzjoni medika ta' xi ħadd jiġi qribek, hemm aktar ċans illi inti toħroġlok ukoll. Allura aħna jekk għandna l-għażla illi jekk hemm ġebla nitfgħu fuq saqajna jew ma nitfgħuhiex fuq saqajna. Mhux aħjar ngħinu ruħna billi niċċaqalqu u billi niklu aħjar biex dik il-ġebla flok ma tfaqgħu fuq saqajna inbedwa? Għax jgħidu kif inhi, bl-exercise u bl-ikel. Hemm ċans tajjeb li inti ċertu kundizzjonijiet mediċi tbedhom lem. Però mhijiex garanzija li 100% ma jaqbdek xejn. Allura fuq dan argument hemm min jgħidlek warem kulu tpaxxa għax minn hawn ġol kaxxa. U dik hija wkoll biża ta' ħafna nies illi jew li mmut kmieni, okay? Jew inkella kif ngħix ħanejx batuta jew batut. Għax argument tajjeb li jġibu dawk imbagħad illi jgħidulek isma' ma jiena mhux kemm ngħix li għodt kif ngħix u għalfejn fl-opinjoni tiegħi huwa argument tajjeb. Għax da tista' tgħix 60 sena, pereżempju f'daqqa waħda tlaqt xumbum u tgħid 60 sena komdu b'ġismi. Jew għal ħares qatt tista' tagħmel snin twal fis-sodda. Mela, u għalfejn għażel da suġġett illum Luis. Għax mhux kulħadd huwa l-istess. Mhux kulħadd jibda jagħmel xi ħaġa għax jibża mill-konsegwenzi tal ma jagħmel xejn, li jibża mill-mart, jew li jibża li jaqta' nifsu, jew li jibża li ma jiflaħx jiċċaqlaq. Imma hemm min, u dawn huma l-maġġoranza, illi jimmotivaw ruhom Luis b'dak li ħajakkwistaw. Jgħidu mela pereżempju llum qiegħda nilbes size 16, kieku tgħidx kemm għandi ħwejjeġ size 12. Kieku tgħidx kemm nixtri, kieku nilbes bikini li ma nilbisha, kieku tgħidx kemm inħossni iktar komda mal-partner, mar-raġel, mal-mara, kieku sew, dak forsi jakkwista. U mhux kulħadd l-istess. Jakkwista billi jaħdem, ovvjament. Bla dubju. U allura aħna x'qed ngħidu llum? Illi inti qisu ħajaddilek ksib, illi hemm bżonn jew hemm xewqa li jinbidel xi ħaġa,
U biex verament qisu dik il-ħaġa tija l-enerġija, biex dik il-ħaġa vera tibda tagħmilha, ħan nisiden li dak li jkun li qed jarana llum Luis. Sempliċement karta u lapes, jew karta u bajro. Fuq naħa ħadd ikteb. Dawk l-affarijiet illi jekk ma tagħmilx ħaġa fuqhom illum inti personali, x'tinkwieta li ħajmur lura? Mela biex nagħtu idejat hemm min jibża, il-pressjoni, mar tal-qalb, kolesterol, jew l-inkompli neħxien. Jien diġà ma noġobnix fil-mera, aħseb wara, jekk ma nagħmel xejn nkompli ntella. U ikteb kollox. Fuq in-naħa l-oħra tal-karta, ħadd ikteb dawk l-affarijiet illi tixtieq illi tkun inti. Mela tajt jiena biżmien, mhux għada jew pitada ta' biżmien. Kif nixtieq li nħossni? Kif nixtieq illi nidher? U forsi x'nagħmel li ma nagħmilx illum. Mela min jgħid li ara, nerġa' nibda nitlaq taraġġ biex immur komda nonxor fuq il-bejt. Ara, jiena pereżempju kont qed nevita t-tiġijiet u nevita dawn il-parties għax kont qed nistħi soċjalment, nixtieq li nerġa' nibda noħroġ. Tajjeb, hemm min jgħidlek qed ngħidlek għandi dawk l-ilbiesi jara illi kont nilbishom 10 snin ilu, għadhom jogħġbuni sal-lum, size 12, irrid nidħol fihom. Għax normalment xi naħa jew oħra tal-karta ħadd istimulak biex taqbad tinbidel bis-serjetà. Xi naħa jew oħra mhux ħadd ħallik kwieta, ħadd tgħidlek isma' minħabba daw, jew minħabba daw, jew minħabba tnejn li huma jiena qed inħoss aktar bżonn minn qabel li ninbidel. U dak normalment imbagħad ħajjajnek biex tgħid isma' ħanaqbad dak it-telefon u nagħmel appuntament x'imkien. Jew ħanilbes dak is-slipper niftiehem moħħti jew mal-ġara u ta' lanqas nibdew minn naqra mixi. Ħanisbarazza dak il-kabord u dak il-freezer mit-sokkor kollu illi hemm. Ħanneħħelem, ħanagħtih donazzjoni lill-food bank u ħanistiva jiena minflok ikel aħjar. Qisu moħħok ħajbda jagħtik l-idejat ta' kif ħajitbiet minn dawk l-affarijiet li qed ibeżżawk illi inti ħatmur lura minnhom u ħajimmotivak, ħajistimulak għal dawk l-affarijiet li trid tasal għalihom. Però kollox jibda Luis mill-ħsieb, però jekk jieqaf mal-ħsieb ħajmut mal-ħsieb. Irridu l-aħjar sabu illi nikdbuhom. Għax jekk nikdbuhom u speċjalment waħluhom ma' xi friġġ, moħħna ħajbqa' jfakkarna, moħħna ħajbqa' jistimulana biex ninbidlu. U jwasluna biex ninbidlu, ġifieri jwasluna biex nagħmlu dak li għandna nagħmlu. Jekk jibqgħu ta' importanza għalik, issa jekk huwa ħsieb, jien ma nafx inti ma jiena di tiġri l-immens. Jgħaddi li ħsieb, nofs minuta wara telaq. Jekk ma naqbdux, jekk ma nikdbux, qabel ngħid il-lanġ li bilħaq anke l-ġimgħa l-oħra ħseb ta' di, ma mill xejn fuqha. Jekk tibta, u jekk speċjalment għamilta ma' x'imkien bħal friġġ illi tarata spiss, tajjeb jew fil-mobile forsi xi alarm, awtomatikament ħatiftakar illi inti dik hija xi ħaġa għalik illi hija importanti. Ħatibqa' quddiemek. Da bħal min qed niftakar Luis mela parir żgħir li ħanillinkjah. Hemm min jgħid li ninsa nixrob. Naf kemm importanti, imma ninsa. Kif ħadd tagħmel il-fliexkun tiegħek fuq il-mejda pereżempju tax-xogħol jew tad-dar skont fejn qiegħda. La ma tiegħek baqgħet jħakkrek da. Ġifieri bot mill-laj, bot mill-qalb. Mela hekk xi ħaġa huwa importanti u m'intix qed tarah, m'intix ħadd tagħmlu. Jekk injorah. Ħadd injorah, jew ħadd insih ġenwinament. Jekk importanti għamlu fej tarah. U dal-biċċa karta u dal-biċċa bajro jistgħu jkunu mitqludeb. Għax jekk verament inti ktibt affarijiet li lek idejquk u verament ktibt affarijiet li lek jimmotivawk biex tasal għalihom, normalment ħajbqgħu jfakruk, ħajbqgħu jimbuttawk biex tasal għalihom. Hija il-fatt li x-xewqa tagħna jista' jkollok xewqa tajba u tajt isma' jiena l-fixkun tal-ilma biex nixrob se npoġġiħaw biex niftakar biex nixrob. Tiġi minna innifisna jew. Isu, mela, inti tħoss il-bżonn li għandni bżonn tixrob iktar, imma m'intix tixrob biżejjed. Mela x'tista' tagħmel? Irrid nixrob. Jew għax tinsieħem min. Għax tista' tagħmel inti, jekk tagħmlu quddiemek ħajfakrek dak. Isu jien naf pereżempju niftakar is-sinjur hemmhekk tal-kamera żgħir ngħid bilħa dak kelli inti risposta fuq xi ħaġa jien. Jekk ma narax til-ġimgħa ħaninsa. Imma x'illum rajtu qed niftakar li rid ngħidlu xi ħaġa. Taf kif? Imma bot mill-lajn, bot mill-qalb. Issa jekk illi inti tinbidel fiżikament u mentalment u għajna kif inni mhux biex nesaġġera ma hija pura verità li inti tibdel ħajtek għax da kollha nafu illi l-exercise u l-ikel isa qed tgħid il-karozza
u l-petrol. Daw, qed jimxu. Ma timxix, ek ma tiex il-petrol. Ma timxiex sew, ma tiċċaqlax. Jekk tiċċaqlaq ittik il-problemi, kemm importanti li tija service li tħaddima u li tija l-petrol. Ġismek eżatt l-istess, li tħadmu u tieħ il-petrol, li huwa li kell tiegħu. Issa daw ma jsirux sew, x'ħadd pretendi? Li ma jkollokx uġieħ ta' ras? Li ħadd torqod sew? Illi ħadd idher tajba? Kif jista' jkun? Ħajkonna nifu għaw. Grazzi ħafna lil Mateus, nirringrazzjak ħafna tal-li kont miegħi. Grazzi ħafna lilkom. Interessanti bħal dejjem, ovvjament, u nemmen li anka intom telespettaturi, sibtuh interessanti, ser nieqfu għal ftit riklami, teleshopping.